الدربوه الكفين سوتشالستات يرجى يوري لمشيه بسرية الدفكولتاية تلاوچين ورا لهلا 6 سنين اسا سيجيب فابور سكادوت لما دوش ينتوزا ببروبليمي تاċċessibilta u li mhux se jkun qed joffri l-ebda impjiegi ġodda lill-Awċin. Hekk qalu l-kelliem tal-Oppożizzjoni għal Għawdex Chris Said u l-kandidat għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Michael Brigulio waqt konferenza tal-aħbarijiet fl-imġar Għawdex. Għaddew 6 snin il-Fast Ferry Service għadha ma sarjetx u fl-aħħar siegħa tħabbar li l-Gvern propju lejliet l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew u tal-Kunsilli Lokali ħabbar illi rnexxielu jakkwista ir-raba vapur biex jingħaqad ma' 3 vapuri li għandha l-Gowzow Channel. Dan kollu jirrifletti fuq il-mod kif il-dal gvern jisma' lill-Awċin. U d-differenza hija enormi, d-differenza hija ċara ta' kif gvern nazzjonalista ħares lejn l-aċċessibilità u dejjem ħares lejn l-aċċessibilità bejn iż-żewġ gżejjer. Siti internazzjonali juru li dan il-vapur inbena fl-1987 u diġà għandu 32 sena. Dan meta l-età medja tal-vapur li jintużaw fil-gżejjer Taljan u Gregi, l-età medja hija ta' 20 jew ta' 11 il-sena. Michael Brigulio qal l-impatt ambjentali u tal-aċċessibilità li vapur antik se jkollu huwa kruċjali sabiex pajjiżna jibqa' kompetittiv fis-settur tat-turiżmu. U qal il-Partit Nazzjonista dejjem kellu viżjoni fejn tidħol il-konnettività tal-gżejjer Maltin u kien il-Partit Nazzjonista l-investa biex illum hawn 3 vapuri. L-MPs tal-Partit Nazzjonalista li ħajġu eletti sejrin ikomplu jaħdmu biex jinġibu fondi għall-Awċin u għall-konnettività. Dik hija d-differenza ħbib tiegħi. Partit li jitratta lill-Awċin bħala first class citizens u partit li qiegħed fil-gvern li lill-Awċin itihom gimmick elettorali permezz ta' karrakka. Għal din il-konferenza tal-aħbarijiet fl-imkien mal-kelliem tal-Oppożizzjoni dwar Għawdex u riforma kostituzzjonali Chris Said u l-kandidata l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Michael Brigulio kien hemm preżenti wkoll il-kandidata l-elezzjoni lokali fix-Xara Kevin Kutajjar u l-kandidata l-elezzjoni lokali fir-Raba t'Għawdex Joseph Ellis.